Id-dinja taqleb mit-telefonati diretti mill-mobiles li konna mdorin nużaw sa ftit ilu għal telefonati permezz ta' pjattaformi diġitali bħal Facebook, Messenger u WhatsApp fost l-oħrajn. Dan ħareġ minn data li ppubblikat l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni li turi li l-użu in ġenerali tal-mobile f'pajjiżna żdied bi kważi 10% fuq is-sena li għaddiet. Iżda żieda hija dovuta primarjament għall-użu ta' roaming data aktar milli telefonati minn fuq il-mobile direttament. Kif wieħed ma jkunx qed iħallas flus żejda biex jagħmel telefonata fuq pjattaformi diġitali. Fil-fatt, l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena raw żieda qawwija ħafna fil-konsum ta' mobile data. Żieda ta' kważi 51%. Iktar minn 698,000 abbonat ta' mobiles f'pajjiżna. Fl-istess waqt telefonati naqsu sew meta mqabbla mas-sena l-oħra. Jidher li telefonati naqsu 0.1% fil-waqt li t-tul tat-telefonati tradizzjonali mill-mobile naqas b'2.5%. B'aktar u aktar abbonati qed jażlu jiċċemplu iktar minn fuq pjattaformi diġitali bħal Facebook u WhatsApp. Il-fatt li f'pajjiżna kważi 700,000 abbonat ma' kumpanija tal-mobiles ifisser li hawn numru ta' persuni li għal xi raġuni oħra għandhom aktar minn abbonament wieħed. Mid-data tal-MCA jidher li n-nies jippreferu jagħmlu użu minn offerti speċjali billi jħallsu minn qabel għal pjan li joffri numru ta' benefiċċji, inkluż mobile data u telefonati b'xejn għal numri partikolari. U hekk kif id-dinja reġgħet komplit bil-ħajja li konna nafu qabel il-COVID, is-safar qed iwassal għal żieda sinifikanti fl-użu tar-roaming data. Il-bidu ta' din is-sena ra żieda ta' 11% f'telefonati u żieda akbar ta' 27% f'użu ta' roaming data meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra.